Id-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura rċieva u evalwa 10 proposti sottomessi minn istituzzjonijiet edukattivi bħal MCAST u NGOs biex intażlu 8 proġetti li jirriflettu idejat differenti u innovattivi. Dawn se jibbenefikaw għall-ewwel darba mill-Fond tal-Akwakultura b'investiment totali ta' 80,000 euro. Dawn ħajjajnuna kemm biex nittrejnjaw daqsxejn l-AI tagħna u nikreaw sistemi sub behind the scenes ta' kif ħajkoordina kollox tiegħu dan. Ukoll ħajkun qed jgħinna nixtru equipment ġdid għas-sajjieda biex ikun nistgħu ngħinuhom basic recycling tagħhom tal-equipment. U ħajkun qed nibbenefikaw minn proġett minnhom kif ħajkun qed jagħmel training għad-divers tagħna kemm kif ukoll ħajkun qed parti minn dal-fondi għal-collections ta' dal-ġbieki. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd qalet li dan il-fond qed ikompli joħloq opportunitajiet reali għall-innovazzjoni u sostenibilità fis-setturi tal-akwakultura u l-ambjent marittimu. L-għanet kol attratot, pero b'dawn il-fondi specifikament għanużom biex ninvolvi ħafna iż-żazax, speċjalment iż-żazax li għadhom naqra żgħar li s-soltu ma jitlux għall-affarijiet tal-ambjent. Nixtieq ninkludihom ukoll nirringrazzja lill-Ministeru għal din l-opportunità u looking forward għas-sentejn li ġejjin b'inizjattivi ġodda. Il-fond twaqqaf biex jiffinanzja proġetti minn studenti, istituzzjonijiet edukattivi, NGOs, kif ukoll entitajiet pubbliċi sa massimu ta' 10,000 euro li jiġu implementati fuq perjodu ta' mhux aktar minn sentejn. L-Aġent Direttur Ġenerali għas-Sajt u l-Akwakultura Bjorn Azzopardi qal li l-fond twaqqaf wara emendi legali fl-2023 fejn parti mill-ħlas l-operaturi tal-akwakultura jagħmlu kull sena għal permessi u konċessjonijiet jgħaddu lid-Dipartiment tas-Sajt u Akwakultura sabiex jiġu depożitati f'dan il-fond.